L-Ene Malta m'għadix kumpanija tal-Gvern Malti waħdu, issa hemm ukoll iċ-Ċiniżi. L-Ene Malta mhix tagħna biex naqbdu ngħidu ejja nraħsu minn hawn u nollu minn hemm. Kliem il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna li kien mistoqsi dwar id-diversi sejħiet biex il-Gvern iraħħas il-kontijiet tad-dawl biex iħalli il-familji u n-negozji jieħdu nifs. F'intervista mal-Journal Times of Malta, Edward Cicluna qal li minħabba l-hedging idejn l-Ene Malta jinsabu marbutin u qal li ma jfissirx li jekk il-prezzijiet jinżlu, il-prezz tal-fjuwil għandu jinżel miegħu. Bħalissa l-prezz internazzjonali taż-żejt niżel għal $23 l-barmil, iżda minkejja dan il-prezz baxx f'livelli ta' sew rekord għal dawn l-aħħar snin la raħsu l-kontijiet tad-dawl u wisqanqas il-prezzijiet tal-petrol u diesel li tant jiġu kkunsmati minn negozju self-employed li għadhom qed joperaw f'dan iż-żmien diffiċli. Intant mistoqsi dwar il-miżuri li saru sa issa, il-Ministru tal-Finanzi qal li kulħadd se jħoss id-daqqa u huwa impossibbli li l-Gvern jagħmel tajjeb għall-uġigħ ekonomiku li ġej. Il-turnover tas-settur privatu ta' madwar 25 biljun euro u l-pagi fis-settur privat jammontaw għal 4 biljun euro. Dan huwa qrib il-budget nazzjonali. Semma wkoll kif oriġinarjament il-Gvern għamel stima li s-settur tas-saħħa se jkollu bżonn ta' 35 miljun euro addizzjonali sabiex ilaħħaq mal-kriżi tal-coronavirus. Iżda r-realtà hi li n-nefqa meħtieġa se tkun 3 jew 4 darbit aktar minn din iċ-ċifra. Għad-domanda dwar jekk f'mumenti bħal dawn min ikkritika l-beħ ta' assi strateġiċi bħal Power Station u l-isptarijiet kellux raġun, il-Ministru tal-Finanzi wieġeb li l-Gvern se jħares lejn ix-xenarji kollha. Il-ġurnal ikkwota ċifri tal-NSO li juru li s-settur pubbliku tant kiber bejn l-2014 u l-2018 li l-pagi tal-Gvern żdiedu bi 30% għal 1.3 biljun euro. Mistoqsi jekk wara li jispiċċaw il-miżuri tal-Gvern se jibda jinħass il-prezz tal-korruzzjoni, Edward Cicluna qal li l-Prim Ministru kien ċar meta qal li l-proċeduri se jiġu segwiti. Nafu li l-korruzzjoni għandha prezz u anke kieku m'għandix il-prinċipju ta' governanza tajba jibqa' jgħod u fakkar li kemm l-Awditur Ġenerali kif ukoll il-qrati qegħdin jinvestigaw.